konfużjoni u konġestjoni hekk ġiet deskritta s-sitwazzjoni preżenti fis-swieqi wara li minkejja l-appelli tal-Kunsill biex l-awtoritajiet ma jimxux bil-pjanijiet preżenti, il-Gvern għażel li jalaq widnejh u jibqa' għaddej mingħajr ma ġab fil-konsiderazzjoni l-interess ta' residenti dan brabta ma' xogħlijiet li bdew din il-ġimgħa fid-daħla tal-lokalità. Is-Sindku ta' Swieqi Noel Muscat spjega ma' Net News li għalkemm il-Kunsill Lokali indika l-darba 2-3 biex f'dawn l-alternazzjonijiet ta' traffiku tingħata priorità lir residenti, il-Gvern baqa' ma tax każ. Muscat għalinna li hu personali bat korrispondenza anke lill-Prim Ministru Robert Abela iżda evidenti li kollox kien għal xejn per residenti ta' Swieqi jingħataw bis-sieq. Net News it-tlieta filgħodu żar is-sitwazzjoni fi triq Sant'Andrija, sitwazzjoni xejn pjaċevoli għas-sewwieqa fejn sabu ma' wiċċhom bosta bollards tal-konkos. Qabel f'din iż-żona kellek 3 toroq ta' ħruġ u dħul. Għal ħruġ issa għandek triq l-Ibraċ, triq il-Qasam u triq Idris li minnhom trid toħroġ u bilfors tikser fuq ix-xelluk. Illum kif ġiet is-sitwazzjoni, id-dħul huwa biss minn triq waħda minn triq l-Ibraċ. Residenti fuq Facebook kitbu li damu minn tal-anqas nofsija jistennew biex joħorġu mis-swieqi, b'oħrajn jilmentaw li minħabba l-problemi li ġabet magħha s-sitwazzjoni kif inhi alla ħares filgħodu tinqala emerġenza.